Kull min għadda mill-pjazza tal-Mosta il-ħadd filgħodu seta' jara grupp ta' persuni dedikati għaddejjin b'xogħol ta' tbatija fil-qilla tax-xemx ta' Awwissu. Għalkemm il-festa ta' Santa Marija tiġi ċelebrata fil-15 il-jum ta' dan ix-xahar, il-preparamenti jibdew minn ferm qabel. Dan xedu l-Viċi President tal-Grupp tal-Armar Marija Assunta Kit Kassar. Preparamenti jibdew fil-bidu ta' Lulju fejn nibdew nduru t-toroq biex nwaħlu l-ħbula l-papaljuni, nkomplu fil-bidu ta' Awwissu bil-liedna, naħdmu flimkien mal-kontrattu, kif jibda jerġa' joqrob iż-żmien nibdew l-pedestalli, l-istatwi. Il-festa ta' solennità ta' tluħ fis-sema ta' Marija tiġi ċelebrata f'għaxar irħula madwar Malta u Għawdex. Fil-ġurnata tagħha nhar il-ħamis 15 ta' Awwissu tiġi ċelebrata f'7 lokalitajiet. Il-Mossa, l-Imqabba, il-Gudja, Ħalaxa, il-Qrendi, Ħattart u ir-Raba' ta' Għawdex. Il-ħadd wara jkun imiss lil parroċċi tal-Imġarru ta' Ħaddingli, filwaqt li l-ħadd 25 tax-xahar issir il-festa fiż-Żebbu ta' Għawdex. Il-ġurnata tibda b'qudiesa solenni u l-paniġirku. Isegwu l-marċi brijużi mill-banetta lokal. Filwaqt li filgħaxija tinħareġ l-istatwa, issir il-purċissjoni, jindaqqu in-nijiet Marjani u jsiru l-programmi mużikali fuq il-planċieri fil-qalba tar-raħal. Din is-sena l-armar tal-planċieri kien xi ftit diffikultuż kif ikkonferma Kit Kassar mill-grupp tal-Armar Marija Assunta, madankollu kollox jidher illi spiċċa b'wiċċ il-ġid. Dis-sena kellna ftit intoppi bir-rieħla għaliex kellna daqsxejn rieħ qawwi allura llum qegħdin narmaw ukoll l-affarijiet ta' jumejn f'ġurnata waħda. Eventwalment il-lejla jew għada filgħodu jkollna kollox lest. Bil-lest jiġifieri għall-festa li niċċelebra fil-15 ta' Awwissu. Dan ix-xogħol kollu li jinvolvi ammont ġmielu ta' ħin u enerġija jsir b'mod volontarju. Aħna bħala tradizzjoni fil-Mosta min jerfa' l-istatwa jrid jarma u jarma l-pjazza. Mbagħad hemm il-grupp tal-Armar. Il-grupp tal-Armar jieħu ħsieb il-manutenzjoni, l-affarijiet ġodda, t-toroq sekondarji. Bħala grupp ġifieri reffija jkunu 14 l-10 reffija u l-forċina u aħna qegħdin xi grupp ġifieri ta' xi 30 żagħżugħ. Il-volontira ftit li xejn deru affettwati misħana kbira jew mill-fatt li x-xogħol tagħhom jinvolvi ċertu ammont ta' tqandil. Għall-kontrarju saħqu li dawn huma l-unika 15-il jum fis-sena li għalihom ikun hemm entużjażmu kbir. Il-festa għalina hija l-unika 15 jew il-15 nkun qegħdin nistennew minn sena sħiħa hija l-qofol tas-sena. Festa li taqqadna flimkien ukoll niltaqgħu ma' min nkun ilna ma naraw, eċċetera, ġifieri taqqadna. Ħallejna l-pjazza tal-Mosta b'sens ta' ħerqa kbira l-festa li tantaqqat lill-familji Maltin u Għawċin. L-istatwi tal-Apostli u tal-Qaddisin madwar it-toroq, il-liedna kulurita, il-karrijiet tal-qubbajt u l-planċier mimli kulur flimkien mad-dettalji artistiċi jiġdu id-dedikazzjoni, l-fidi kbira u s-sens ta' briju tal-poplu Malti għal-festa ta' Santa Marija.